Tonio Fenech huwa wieħed mill-ministri li skont id-deputat nazzjonalista Franco Debono għandu jiffaċċja l-konsegwenzi li spiss isemmi Lorenz Gonzi. Fuq il-blog tiegħu Franco Debono għal aktar minn darba qal li Tonio Fenech messu jirringrazzja xortieħ li nies qrib tiegħu għażlu li jġorru l-pis huma meta dan il-pis kellu jinġar minn ħadd ieħor. U għafat maruf li Franco Debono qed jirreferi għall-eks segretarju privat ta' Tonio Fenech, Noel Borg Hedley, li ammetta li wettaq korruzzjoni b'konnessjoni mal-posta xogħol tiegħu. Borg Hedley li bħala avukat kellu lil Franco Debono għal fil-qorti li jirċiva flus mill-iżviluppaturi JPM Developers biex jitnaqsulhom jew jitneħħewlhom multi li kienu qed jiffaċċjaw. L-ewwel darba li One News ipprova jieħu reazzjoni ta' Tonio Fenech dwar dan il-każ kien fis-seba' ta' Awwissu bil-Ministru idawwar id-diskors. Mela, Ministru Franco Debono fuq il-blog tiegħu qal li inti trid tirringrazzja xortik jekk xi nies li huma li kienu madwarek ġarrew biżijiet li kienu ta' ħadd ieħor. S'issa jgħidli li bqajt sikek dwar din id-dikjerazzjoni għax x'iex bqajt sikek. Eħellum nedejna l-istrateġija tal-kreattività li hija strateġija importanti ħafna għall-pajjiż. Ma rispondejtniex, m'għandekx kummenti fuq x'għallek Debono ta' qbel miegħu. JPM Developers kienu semmew ukoll f'każ fejn kienu daħlu biex jagħmlu bi pjaċir xogħol fir-residenza privata ta' Tonio Fenech bħala ratt ta' ħajra l servizzi ta' sensarija mill-Ministru dwar il-beħ tal-lukanda ġerma f'Wied il-Għajn. Iżda meta sfaxxa l-beħ tal-ġerma, ix-xogħol li kien fadal biex jitlesta fid-dar ta' Tonio Fenech ingħata f'idejn Charles Magro bħala subcontractor li jiżda baqa' ma tħallasx għax-xogħol li jagħmel. One News prova jerġa' jieħu l-kummenti ta' Tonio Fenech dwar dawn l-akkużi fis-6 ta' Settembru. Ġo Franco Debono meta jakkużak fuq il-każ ta' Hedley? Waqt tielet darba f'xahar, fis-7 ta' Settembru, One News reġa' prova jsaqsi lill-Ministru tal-Finanzi jekk huwiex se jerfa r-responsabbilità ta' dan il-każ. Imma malli sema isem Franco Debono irreaġixxa b'dan il-mod. Fuq nota differenti, Franco Debono tirreferi għalik għal Tonio. Kummenti x'nagħmel?